Mhux sigriet illi l-pandemija ġabet modi ġodda u aktar virtwali f'ħajjitna. Iżda ftit ħasbu illi festini sigriti fejn il-mistiedna jkollhom x'jaqsmu sesswalment flimkien ukoll adattaw ruhom online għal dan iż-żmien. Iva anki hawn Malta. Is-sessmologu Matthew Bartolo minn Sex Clinic Malta spjega illi koppji jew persuna waħedha ifittxu dawn il-festini mhux biss għall-avventura u l-pjaċir fiżiku. Aw min juża dawn il-festini biex itaffi wkoll mis-solitudni illi setet ġabet il-pandemija. Meta tkun taħdem tal-qasam u n-nies jiġu jkellmuk b'mod apert fuq is-sess u s-sesswalità, tinduna li tiġri ħafna iktar milli jaħsbu n-nies hemm barra. Mhijiex qed ngħid li tiġri iktar minn pajjiżi oħra, qed ngħid li tiġri. Għalkemm il-punt ta' dawn il-festini huwa l-pjaċir u l-avventura, jimponu wkoll ċertu riski. Hemm periklu inqas li huwa l-STIs. Ġifieri aħna nisimgħu ħafna minn imur daw is-sex parties huma offline, ġifieri il-persuna tkun qiegħda hemmhekk fiżikament hemm u dik ovvjament hemm riski kbar ta' STIs fejn tagħmel sess ma' ħafna nies f'daqqa. Online hemm riskju ta' privatezza. Meta inti speċjalment turi wiċċek jew anke xi ħaġa fil-background tiegħek li ħadd intara li huwa l-post tiegħek inti minn inti, hemmhekk hemm riskju kbir ta' anke rikatt. Fi żmien fejn il-progressività qed tirrenja u ħafna jemmnu fil-libertà, Bartolo spjeganna li wieħed m'għandu qatt jinsa r-responsabbiltà illi għandu lejh innifsu. Sabiħ ħafna li tgħix għallum, imma importanti ħafna tara kif ħadd affettwak għadha. Kemm kif tħossok dwarek innifsek, kemm in-nies ta' madwarek jekk inti qed tattendi dan il-festin online mill-living room tiegħek, mill-kamra tal-pranzu tiegħek meta tgħix ma' tfal. Li inti ma li qegħdin fil-kamra tas-sodda tagħhom din jisimgħu dak li qed tagħmel. Jew inkella il-partner tiegħek jekk dal-vidjo ħajoħroġ. U jekk se tattendi festin minn dawn li hu bbażat Malta, hemm fattur kruċjali ieħor li għandek tikkunsidra. In-nies li ħajkun hemm, ma ninsewx ngħixu Malta jekk inti taqbeż seba' minn nies fl-istess post, hemm ċans li ħajkun hemm ex tiegħek, kuġina, xi ħadd li inti taf. Allura anke kif ħadħossok dwarek innifsek. Allura importanti ħafna qabel tmur xi ħaġa hekk miegħek innifsek tifhem għalfejn qed tagħmilha.